Nagħmlu ħsieb qasir ħafna x'illum diġà għamel ħafna ħin. Walkemm il-ħadd kulħadd isib x'jagħmel mhux hekk. Kemm kienu fortunati l-maġi li jisabu kewba li twassalu għand Ġesu. Kemm kienu fortunati l-maġi li jisabu min jiddiriġihom lejn Ġesu. Però mhux il-maġi biss kienu fortunati, anki Erodi kien fortunat kieku ried. Imma il-kewba fuq il-palazz ta' Erodi saret dlam, ma baqgħetx daw. Aħna fortunati bħal maġi jew le. X'inhi l-kewba tagħna? X'jista' jwassalna għand Ġesu? Għax jista' jkun li aħna jew nirreaġixxu bħal maġi meta naraw il-kewba, jew mingħajr ma nindunaw nirreaġixxu bħal Erodi u l-kewba flok li tagħtina direzzjoni tispiċċa biex tkun kawża ta' disperazzjoni u ta' frustrazzjoni u ta' autodistruzzjoni bħalma jġielu Erodi. Spiċċa biex jaqlet lilu nnifsu. Fejn id-differenza? U x'inhi l-kewba? Ippruvaw riflettu ftit il-kewba mej xajr kull ħaġa mhux tas-soltu li tiġrilna. Dik hija l-kewba. Tista' tkun pożittiva jew tista' tkun negattiva. Ħafna drabi aħna l-pożittiv narawh kewba, imma kewba li ddawwal lilna ara kemm kont bravu, ara kemm kont kapaċi, ara fejn irnexxieli nasal. Il-pożittiv. In-negattiv ħafna drabi jispiċċa biex ikun dlam u nispiċċa biex jew nitbiet minn Ġesu jew inkella iservini dak id-dlam biex nitlob lil Ġesu bit-tama li Ġesu jitfaċċa u jdawwar id-dlam tiegħi. Imma l-maġi għalmuna triq oħra differenti. Triq differenti. U triq fundamentali għalina l-insara, fundamentali, importantissima għalina l-insara. Li min din it-triq? L-ewwel qabel kollox. Il-kelma maġi hija devjazzjoni ta' wiġa tal-kelma magi, daw kienu verament magi, magicians. Hekk jiġi bil-Vanġelu. U x'jiġifieri tkun magician? Tipprova tbiddel ir-realtà. Tipprova tikkontrolla n-natura u tagħmel dak li natura ma tagħmilx is-soltu. Jew taħrab mir-regoli tas-soltu tan-natura. U mhux kull wieħed u kull waħda minna nippruvaw fil-qalb tagħna nkunu magi, magicians, indawru n-natura kif jaqbel possibilment lilna. Inħallu ftit ix-xjenza u xekk li qed tipprova tagħmel dan kollu. Imma kull wieħed fil-qalb tagħna, kull wieħed u kull waħda minna fil-qalb tagħna nixbħu lil dawn il-maġi, lil dawn il-magi. Imma x'jiġrilhom dawn il-maġi? Meta jaraw il-kewba, meta tiġri xi ħaġa straordinarja fil-ħajja tagħhom, jagħmlu mistoqsijiet. U din id-differenza bejn il-maġi u Erodi. Il-maġi jibdew jistaqsu u jgħidu ma dan x'inhu jiġri, jibdew jirraġunaw, jibdew jaħsbu l-ewwel b'moħħhom. Erodi le, Erodi x'jagħmel? Jipprova jħalli l-affarijiet kollha kif kienu qabel. Le, ara xi ħadd tinisli l-poter. Ara xi ħadd iħarrik li xi ħadd bħalma nagħmlu aħna. Meta tiġi xi ħaġa li mhux tas-soltu, mod speċjali jekk negattiva, irridu nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex indawruha lura. Biex issir bħal qabel, jiġi kollox bħal ma kien qabel. Jekk jista' jkun araw x'inhu jiġri fil-COVID. Il-maġi le, il-maġi x'għamlu? Fejn se twassalna din il-kewba? Xi trid turina din il-kewba? Xi trid tgħidilna din il-kewba? U jibdew jistaqsu. U dik id-differenza bejn meta nħallu il-kewba dak li jiġrilna iwassalna x'imkien, jew inkella dak li jiġrilna jiddisprana bħalma ġralu Erodi. Meta aħna nwaħħlu f'moħħna illi l-affarijiet għandhom jibqgħu kif huma, jew inkella kif irriduhom aħna, u nispiċċaw biex nitkissru u nkissru ta' madwarna. Spiċċa biex qatel madwar 20 jew 30 tarbija f'Bethlehem dak. Xi jagħmlu l-maġi? Mela l-ewwel jibdew jaħsbu imma din il-ħaġa li ġratilna tista' tkun marda. Tista' tkun diffikultà fir-relazzjoni. Tista' tkun xi ħaġa li ġiet bħal sajjetta f'ħajtek. Tibda tistaqsi, imma x'inhu jiġri? Imma Alla fejn irid iwassalni? L-ewwel li jagħmlu l-maġi.
Imbagħad xiġri. Imorru jfittxu daw. U fejn imorru jfittxu? Imorru jfittxu l-sultan tal-Lut li twilet fejn suppost ikun is-sultan tal-Lut fejn? F'palazz. U jmorru għand Erodi. U x'jiġri hemmhekk ma jsibuhx lis-sultan tal-Lut li twilet, imma jsibu xi ħaġa importanti, jsibu il-kelma. Jsibu l-għajnuna tal-Iskrittura. U intu jien biex kewba tibda ddawwalna tas-sew, ir-raġuni tagħna mhix biżżejjed, hemm bżonn illi inħallu l-Iskrittura tgħinna nifhmu l-ġrajiet ta' ħajjitna. Kemm dawk sbieħ li jogħġbuna kif ukoll dawk li ma jogħġbuniex. U hekk jagħmlu l-maġi, imma mhux hekk jagħmel Erodi, għalkemm l-Iskrittura kienet qiegħda għandu. Interessanti ta'. Ħafna drabi ġrilna li forsi aħna stess immorru nfittxu l-għajnuna u d-dawl fejn suppost insibuh jew fejn minn għalina għandna nsibuh għand saċerdot fil-Knisja u minflok insibu tfixkil. Tista' tiġri Knisja umana bnedmin tad-dem u l-laħam. Żgur li kollha kemm aħna għandna xi esperjenza ta' dan it-tip. Imma l-Iskrittura li trid iddawwal il-maġi, trid iddawwal ukoll il-palazz ta' Erodi. L-Iskrittura trid iddawwal l-istruttura tal-poter, imma l-istruttura tal-poter ma tħallejx min idawwalha le għax min għandu l-poter u xekk dak jaf kollox, jifhem f'kollox, kollox irid jibqa' kif kien, bħas-soltu għax hekk is-soltu konna nagħmlu l-istruttura ta' Erodi, il-poter. U ma tinfetaħx għan-novità għal-ġdid tal-kewba. U x'jiġri? Jiġri li l-maġi isegwu l-kewba. U kif joħorġu mill-palazz ta' Erodi, interessanti, din il-kewba terġa' titfaċċa. Jerġa' jiġi d-dawl. U tieqaf fejn tieqaf? Fuq it-tarbija. X'jiġri tieqaf? Mhux kienet mixja u waqfet biss. Le, ma waqfet spiċċat. Bet għaliex waqfet? Għax il-kewba hija Ġesu. Il-kewba ta' veru hija Ġesu. Id-dawl ta' veru fuq l-esperjenzi li stejjer il-ġrajiet tal-ħajja tiegħek, kemm dawk li joġbuk, kemm dawk li trid, kemm dawk li ma tridx, jista' jagħmlok biss Ġesu. Aħna ħafna drabi xiġrilna għandna problema marda u xek insolvuha il-marda u nerġgħu mmorru fejn konna fiżikament. U spiritwalment ma jiġri xejn f'moħħi. Ma nindunax li illimitat. Il-marda tal-limni li illimitat. Il-marda tal-limni li m'għandix kontroll fuq in-nifsi le. U nerġa' nidħol fl-illużjoni li jiena nista' jiena għandi xi seta' jiena bravu jiena għax irnexxieli neliba. Imma jħassra ninsa li għal-ftit. Ninsa li għal-ftit. Għaliex? Għax ma ħallejtx il-kewba dik il-marda twassalni għal Ġesu biex idawwalni tassew. Biex idawwal tassew l-esperjenza l-istorja tal-ħajja tiegħi. Erodi narċiżista per eċċellenza, m'għandniex ċans noqogħdu naħsbu nirriflettu fuq Erodi. Il-bniedem illi jibda kollox miegħu, jkompli kollox miegħu, jispiċċa kollox miegħu, l-ewwel jien imbagħad jien imbagħad jien. Imbagħad jekk jibqa' jien ukoll, narċiżista prejm Erodi. Il-poter ma jridx irħilu minn idejh tant li qatel ħafna minn uriedu. Għax kull meta jara wieħed mhux ħażejn minn uriedu jgħid dan kapaċi, jibda jissuspetta li dan kapaċi jħodlu tron x'jagħmel itajru minnu joqtlu. Storja din, ta' mhux fantasija. Qatel waħda minn nisa tiegħu tefaħħa f'bittija, storja f'bittija, preserva f'bittija u kien jinżel jibki miġnun miskin kien. Kien jinżel jibki fejna fil-kantina, jirrabja magħha u jibki magħha. Marjamne kien jisimha. Dan Erodi. Il-bniedem li waħħal f'moħħu ħaġa, il-bniedem li jemmen biss fih innifsu, il-bniedem li għalih dak li jott, dak li jgħidu. Ħafna drabi dan Erodi ikun fija, ikun fina. Meta nitwebsu aħna. Meta ma nħallux kewba esperjenza tal-ħajja tmexxina. Meta rridu nibqgħu f'postna, ma nitħarkux. Innutaw id-differenza bejn Erodi u l-palazz tiegħu Ġerusalemm. Statiċi, ma jitħarkux.
U Alla ħares xi ħadd iħarrikhom mill-poter. U l-maġi mexxin. U l-mixja u xek. Fl-esperjenzi tal-ħajja fl-istess waqt tkabbarna umanament, tagħmilni iktar bnedmin, iktar sereni, iktar tranquilli. Sakemm naslu ħdejn Ġesu u hemmhekk. Meta naslu ħdejn Ġesu x'namlu? Ninżlu mal-art. Il-proskinesis, niżlu jagħtuh qima u nagħtuh id-doni tagħna. Il-bniedem jilħaq il-milja tal-maturità tiegħu meta jaraf li jiddependi għal kollox minn Ġesu, li Ġesu huwa s-sejt il-mulej, is-sultan. Allura tinżel tqimu. U meta wkoll meta inti tinqeda bit-tajjeb bil-ġejt ta' ħajtek, b'dak li inti għandek biex tgħin lill-oħrajn, biex tagħti ta' ħdeb inċensu mirra. Il-mulejja tina illi ma nħallowx il-kewba li bħalissa qiegħda b'xi mod twaqqalna b'ħajtna fi kriżi, tkunx problema, diffikultà, marda. Il-mulejjejna biex ma nħalluwix dik tagħmlilna bħal Erodi, tispiċċa biex teqridna, le, imma ninqdew bija, inħalluha ddawwarna biex twassalna tassew għan Ġesu. U hekk nagħmlu l-esperjenza tal-maġi.